Tork ta' 25 sena ġie arrestat wara li s-sibt filgħaxija allegatament darab żewġ persuni oħra barma li taqtaw bil-ponta. L-argument seħħ f'lukanda fi triq it-turisti f'San Pawl il-Baħar bil-vittmi Tork ta' 38 sena u ieħor ta' 52 sena ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza wara li sofrew xi ġrieħi. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo ġiet infurmata bil-każ u ħatret inkjesta. F'każ separat il-Pulizija fi stqarrija qalet li kmien il-ħadd filgħodu ġiet infurmata mill-awtoritajiet tas-saħħa li daħal raġel l-isptar Mater Dei wara li kien involut f'argument fi stabbiliment tax-xorb li jinsab fix-xatt ta' Xbix. Mill-investigazzjonijiet li saru riżulta li għal xi sigħa ta' filgħodu kien qam argument bejn numru ta' persuni u raġel li huwa mill-Filippini u għandu 32 sena u joqgħod il-Marsa ġarab xi ġrieħi allegatament permezz ta' arma li taqtaw bil-ponta u ttieħed l-isptar b'ambulanza għal kura fejn ġiet ċertifikat bi ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija fiż-żewġ każijiet għadhom għaddejjin.